Fil-qalba ta' Taslima ġew inaugurati kwartieri ġodda ta' kumpanija tal-iGaming mifruxa fuq 6 sulari. Dan l-investiment mistenni joħloq 150 impjieg sal-aħħar tas-sena d-dieħla. Il-kap eżekuttiv ta' Presenter Group spjega kif il-kumpanija ilha taħdem f'Malta mill-2018 u minn dak iż-żmien l-hawn żiedet il-ħaddiema b'4 darbiet. Ma dan l-istazzjon spjega kif il-kumpanija ħarset lejn ġurisdizzjonijiet differenti qabel iddeċidiet li tkompli tikber u tagħżel lil Malta bħala l-kwartieri ġenerali tagħha. Fi kliem it-talent li sabu f'pajjiżna huwa eċċezzjonali, sansitra l-aqwa fl-industrija. We did investigate a lot of different jurisdictions before we actually made the choice to grow in Malta. But the talent pool, especially that's centralized on the island, is exceptional. I would say it's the best in the industry. And that coupled with a very great support system that we have, including the one with a very great and good relationship with the regulator, the MGA. Il-Ministru għall-Ekonomija u l-Industrija Silvio Xkembri innota kif 25% tal-ħaddiema ta' din il-kumpanija huma Maltin u l-oħrajn ġejjin minn 21 pajjiż ieħor. Il-Ministru Xkembri saħaq li dan jinkoraġixxi lill-Gvern biex jinvesti fl-edukazzjoni biex Malta tkabbar it-talent tagħha f'dan is-settur. Il-Ministru semma wkoll il-ħidma li jiġu attirati lejn Malta intrapriżi kapitali biex isir investiment speċifiku fil-qasam ta' żvilupp ta' video games. Xkembri fakkar ukoll fil-viżjoni tal-Gvern li jlesti lil Malta l-ġenerazzjonijiet futuri u qal li l-Gvern kontinwament jaħdem biex jara li din l-istess viżjoni tmur jitfit mal-pjanijiet ta' kumpaniji bħal Presenter Group. Illum inawguraw l-uffiċċju tagħhom binja ta' 6 solari ġewwa l-qalba Taslima, apparti minn hekk ħabbru li ħajkun qed iżidu l fuq minn 150 persuna fuq perjodu ta' sena ta' karriri ġodda f'din l-industrija u allura dak il-messaġġ ridna nagħtu. Li qbajna dejjem bil-ħidma, qbajna attiraw l-investiment ġo pajjiżna u dan huwa pajjiż li fadallu ħafna aktar żmien sabiħ qudiemu.